Editorial ta' Times iddedikat lil Alex Borg illi fih ma hemmx kelma waħda ta' tifħir. Dan kien is-sentiment espress mill-eks kandidat nazzjonalista Georg Sapiano b'referenza għall-editorial ta' Times of Malta intitolat Transparent Aspirations, Unclear Commitments. Sapiano nnota l-fatt kif 3 ġimgħat qabel l-elezzjoni għal kap il-ġdid nazzjonalista din il-gazzetta ma sabitx imqar kelma waħda ta' tifħir fil-konfront ta' Borg. Saħansitra għedt kif dan l-editorial iġib fix-xejn il-kandidatura ta' Borg kif attakkat sensiela ta' deċiżjonijiet maħuda minnu qabel il-kampanja l-kap nazzjonalista li juru kemm hu evażiv u li ma kienx kapaċi wassal b'messaġġ politiku koerenti kif intwera fl-aħħar ġimgħat. Fil-fatt l-editorjali jagħti elenku ta' diversi azzjonijiet jew ċoe noqqas tagħhom b'mod partikolari b'rabta ma' Forti Xambre fejn l-editorjal fakkar kif Borg saħansitra wasal li attakka qda volontarja ta' Awċin li qalu kif Borg kellu interess favur żviluppatur b'rabta mal-każ. Apparti minn hekk Sapiano fil-kitba tiegħu ta' wkoll ħarsa lejn il-mod li bih żviluppat din it-tiġrija l-kap nazzjonalista fejn fakkar kif Alex Borg mar lura minn kemmtu minflok tas-sapport tiegħu lil Adrian Delija ħareġ għan-nofs minn hemm bdiet kampanja fi kliem Sapiano ta' videos li iżda kienu mingħajr sustanza dwar il-viżjoni politika tiegħu. Sapiano saħansitra jgħid li dawn il-filmati ma kienu xejn għajr messaġġi li ma jagħmlu l-ebda sens.